Il-grupp parlamentari Nazzjonalista da madwar 4 sigħat biex ħa deċiżjoni jekk ilqax fih danu lid-deputati parlamentari Marlene Farrugia u Godfrey Farrugia. Dan flaqa fejn ma kinux wieħed u tnejn dawk li għaddew ċar il-messaġġ li din tal-koalizzjoni kienet ħadma bla suċċess tal-kap tal-partit Simon Busuttil u li l-partit m'għandux jibqa' jġorr il-konsegwenzi tagħha. Oħrajn argumentaw li wara d-deċiżjoni tal-qorti li fil-Parlament hemm żewġ partiti, wieħed ma setax jinjora l-kollox lill-Koppja Farrugia u għalhekk kellu jintlaħaq xi forma ta' kompromess. Il-Koppja Farrugia se tkun mistiedna għal xi laqgħat tal-grupp imma mhux se tkun meqjusa bħala parti mill-grupp anke jekk telat minn fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista. In-nuqqas taqbil kien rifless fid-deċiżjoni li ttieħdet fit-tmiem il-grupp biex id-deputati jikkummentaw mill-inqas mal-midja u ftehmu li jgħidu li se jkun hemm stqarrija. Se jkun hemm stqarrija uffiċjali fuq il-pożizzjoni tagħna mal. Jiddispjaċik li ċedejtu s-seba' distret biex tara Godfrey Farrugia Beppe fejn kadam. Assolutament le. Tista' tgħidilna jekk id-deċiżjoni fisser li d-deputat tal-Partit Demokratiku ħajkun hemm id-deċiżjoni ħad tiġi komunikata lill-midja. Żgur li wara l-laqgħa tal-grupp parlamentari llum il-partit joħroġ stqarrija u tkun Se jkollhom ir-rwol fil-grupp parlamentari Nazzjonalista? Il-partit tagħna joħroġ l-istqarrija tiegħu u kulħadd ikun jaf eżattament id-dettalji ta' din il-pożizzjoni. Personalment taqbel ma' din id-deċiżjoni Jiena naqbel ma' deċiżjoni li se joħroġ il-partit iva. Grazzi ħafna. Ovvjament hija stqarrija tal-partit li tkun tista' tagħtikom il-dettalji ċara kif għadd fil-bidu koordinazzjoni hija essenzjali. Aħna żewġ partiti mal-koordinazzjoni f'dan is-sens hija waħda essenzjali għax inkella ma jkollokx oppożizzjoni. Jkollhom ir-rwol imma Marlene u Godfrey Farrugia fil-grupp parlamentari. Fil-grupp parlamentari kien hemm deċiżjoni qbil u ħadd toħroġ stqarrija fi ftit kien ieħor. Jista' jkun li m'intomx tafdawhom forsi Dikjarazzjonijiet oħra kienu xhieda li l-laqgħa xejn ma kienet wart użar. Id-deputati għadu lura milli jgħidu xi jaħsbu huma jew x'kienet l-atmosfera. Personalment taqbel ma' din id-deċiżjoni Jiena naqbel ma' deċiżjoni li se joħroġ il-partit iva. Grazzi ħafna. Kif għadd li ħad toħroġ stqarrija li tkun tista' ssegwi lilha, però li żgur illum diskutejna b'mod intens kif ikollna koordinazzjoni effettiva ta' oppożizzjoni effettiva. Ħadd kuntent bid-deċiżjoni li ħadtu da forsi ftit tal-ħinilu? Jiena m'iniex kellim għal kulħadd imma kien hemm bilem ġew. Kulħadd qabel dwar deċiżjoni ħadtu dwar Marlene u Godfrey Farrugia lejla. Se jkun hemm pożizzjoni waħda biex qarrja l il-partit fil-minuti li ġejjin. Ma nimmaġina li inti kont hemm taf jekk kulħadd qabel jew le. Il-pożizzjoni tagħna ħad tkun miktuba fi sqarrija li ħirġa dal-waqt. Thank you. Mistoqsija qasira, id-deċiżjoni li ħadtu naf li ħadd tkun qed toħroġ stqarrija però x'kienet l-atmosfera fil-grupp li kellkom issa. Dak li jiġi tifmuni naħseb illi dak li jiġi diskuss fil-grupp parlamentari ma nistax jiena nikkomunu hemm barra. Jiddispjaċi jkollu qajtu s-seba' distret biex tela Godfrey Farrugia rejn. Jew m'għandekx reazzjoni dwarha. Deċiżjoni tal-eżekuttiv. Bħalek personali. M'għandix kumment. Id-deċiżjoni tal-eżekuttiv jittieħdu b'mod kollettiv. Bilt ma' deċiżjoni inti? Mhix kwistjoni ta' xaqbeli li jew lek hemm l-eżekuttiv li huwa l-ogħla organu tal-partit jieħu deċiżjoni u dawk id-deċiżjoni jiġu rispettati. Lanqas il-kap tal-Partit Nazzjonalista il-moħħ wara din il-koalizzjoni li waslet għal konfużjoni marit jikkummenta dwar id-deċiżjoni għalilna li temp sabiħ. X'kien id-deċiżjoni rigward is-siġijiet tal-Partit Demokratiku? Ħadd toħroġ stqarrija f'5 minuti oħra. Kif in il-klima, Dr. Busuttil bħassa fil-grupp parlamentari? Ħafna. Ciao. Il-gazzetta kulħadd ta' dal-ħadd mistennija tiżvela iktar dwar din il-laqgħa.